Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-Gvern irċieva abbozz ta' rapport mingħand il-Manival brabta mal-eżami li sarlu fuq talba tal-Kunsill tal-Ewropa fl-2018. Dr. Abela saħaq li l-abbozz tar-rapport li ġie mgħoddi lilu juri li l-Manival ara fil-bidliet kbar li saru f'pajjiżna fl-aħħar xhur. Qed nuru illi dak kollu li ġie senjalat lil pajjiżna sa minn qabel l-2012 ħdimna fuqu, għamilna l-bidliet kollha li huma meħtieġa biss insemmi avviżi legali li jolqtu b'xi mod jew ieħor ir-rapport tal-Manival u bidliet leġislattivi oħra minna 48 biċċa ta' leġislazzjoni u bidliet oħrajn. Ġifieri u rejna kemm verament għamilna bidliet. Il-Prim Ministru qal li għad fadal xi jsir biex Malta ma titpoġġix mal-lista l-griża. Se nibqgħu naħdmu bis-saħħa biex ngħaddu l-istadju li pajjiżna ma jiġix grey listed. U nemmen li bħafna ħidma nistgħu naslu hemmhekk. Imma fuq kollox il-messaġġ ewlieni jibqa' illi dak kollu li wassal biex pajjiżna isir ir-rapport dwaru li sar fl-2018 ma rridx li qatt jerġa' jiġri f'dan il-pajjiż. Dr. Abela tenna li l-Gvern se jibqa' jibni fuq il-bidliet li saru. Fil-fatt meta mistoqsim il-ġurnalisti dwar il-qasam finanzjarju ta' pajjiżna, il-Prim Ministru tenna li huwa jieħu azzjoni bbażata fuq ir-responsabbiltà. Dam differenza għal każijiet fil-passat fejn Prim Ministru Nazzjonalista ta' maħfra presidenzjali fis-satra tal-lejl. Dr. Abela sostna l-weda tiegħu li l-ġustizzja issir ma' kulħadd. Dal-Gvern ma se jħares lejn wiċċ ħadd fit-tiftixa għall-verità, mhux se jħares lejn wiċċ ħadd u ma se jipproteġi l-ħadd mill-każ ta' Daphne Caruana Galizia l-isfel. U nerġa' ntenni l-commitment tiegħi illi dwar il-każ ta' Daphne Caruana Galizia ma ħanħalli lil ħadd illi jfixkel il-proċess li bih toħroġ il-verità sħiħa. U kull min kien responsabbli dwar dak il-każ iħallas għal emilu. Il-Prim Ministru saħaq ukoll l-azzjonijiet ta' ċertu persuni ma jfissrux li l-Partit Laburista tilef il-valuri tiegħu. Jekk inti kellek assisin li tresqu qudiem il-qrati tagħna fuq abbuż sesswali, ma ngħidx illi l-valuri tal-Knisja inbidlu, anzi. Ngħid illi kien hemm nies li imxew kontra il-valuri tal-Knisja. Intant il-Prim Ministru esprima d-diżappunt tiegħu għall-atteġġament tal-esponenti tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew din il-ġimgħa fosthom Simon Busuttil li instiga dibattitu fil-konfront ta' pajjiżna dwar l-aħħar żviluppi quddiem il-qrati. Dan minkejja li f'pajjiżna qed jitressqu n-nies quddiem il-ġustizzja u saru ħemel ta' riformi dwar is-saltna ta' dritt. Li inti tmur quddiem il-Parlament Ewropew, membru parlamentari Ewropew, Malti, bħal kull wieħed u waħda minna, u tmur issensel lil pajjiżek f'din l-istituzzjoni huwa xi ħaġa li mhux biss ma nifhimx imma ma naċċetta qatt. Ma naċċettaħiex għax fl-aħħar mill-aħħar qed jgħaddu messaġġ li mhuwiex il-verità. Il-Prim Ministru elenka l-ħidma li saret fl-aħħar xhur minkejja l-isfidi tal-pandemija li affaċċja kull pajjiż u sostna li huwa kburi bil-ħidma tal-Gvern li jmexxi.